nsemmilkom. Ninsabu f'xandira diretta u esklusiva minn ġewwa l-Palazza l-Inkwiżitur fil-Birgu, fejn illum il-ġimgħa 6 ta' Ottubru 1595 se nkunu qed nassistu għall-ġuri li kulħadd ilu jitkellem dwaru għal dawn l-aħħar ġimgħat. U skont sorsi informati tajjeb, nistennew il-fatti li se joħorġu llum se jkunu kemm xejn jaħarqu. Hija Katerina Scappi, ħabiba tal-qalb tas-Sinjura Vitale, lilhom se tkun qed tixhed għad-difiża. U tant hawnhekk huwa el-Baħar. Dan huwa dak li qed jagħmel l-akkuża kontra s-Sinjura Vitale. Oriġinarjament baħri minn Byzantius da issa jidu għall-bosta snin il-sir tal-familja Vitale. Fin-nofs fuq il-katedra hemm l-Inkwiżitur, il-Monsinjur Innoċenzo del Buffalo de Cancellieri. Illum 6 ta' Ottubru 1595 niddikjara din is-sessjoni tal-Qorti Suprema tas-Sagra Inkwiżizzjoni uffiċjalment miftuħa. Hekk Alla jgħinni. Kavaller Cosmelli, inti bħala l-prosekutur f'dan il-każ tista' tgħidilna x'inhu l-irwol tiegħek f'dal proċess? Jiena dik il-persuna responsabbli li nara li jitħarsu l-liġijiet dwar trattament fuq l-sira. Grazzi, Sur Prosekutur. U fil-fatt, il-każ tal-lum jinvolvi l-allegat abbuż fuq wieħed mill-iskjavi tal-akkużata. Issa nitlob li l-Kavallir Kmandant José Gustavo Cosmelli biex jagħmel id-dikjarazzjoni akkużatorja tiegħu. Grazzi, Reverend Issumu Monsignor. Jiena bħala prosekutur f'dan il-każ qiegħed nixli hawnhekk lil Dilmara preżenti għaj Katerina Vitale moħrija u trattament ħażin fuq l-sira fil-possess tagħha. Mara kif twieġeb? Ħatja jew mhux ħatja? Mhux ħatja, Reverendissimu Monsinjur. Dawn huma xejn ħlif lajja u gideb maħsuba biex jagħmlu lill-ħsara. Kavaller Hoste Gustavo, si jeħtieġ titressaq provi maħlufin minn xhieda okulari. Għandi xut wieħed, Reverendissimu. Dan huwa l-sir el-Baħar. Ħaj ressaq il-każ tiegħu. Ġieħ kbir għandi. Ġriħti qed inixxu d-dem. Ninsab mitrub. Għadmi mkisser. Saħta fuq is-sedan kulla tal-sira. Tleġġi madħabs tal-jeżar dajt tisħed fedina l-qorti sagra. Insir. Inti tafa li din il-mara? Mhux akkużi qed tiġib kontra. Ent ukoll ja infidil kontra l-insiera ent. Għamilhom siġġimgħat biswat fil-għodu u fil-axħ. Dan l-inċident jista' jdajja fix-xhieda ta' dan l-iskjab Mislem. Se tgħid fuq din il-mar, il-padruna tiegħek. Eh, xitan. Urdnaħt lil-kok tagħha biex kistik jagħtini tliet darbiet. Għalet l-sraqt ximajt. Dan mux minnu! U minnu li jisraq lek ximajt? Reverendissimu Monsignor, naħlef li l-koka ċertani li kull darba li qabbat l-sir il-Baħari biex iġorlu l-bajt, dan ikisser tlita minnum. Il-ġijiet tagħna huma ċara ħafna. Il-kastik irid ikun ibbażat fuq il-ħtija. Ma tistax għal tliet bajdiet tikkastiga l-sir b'dak il-mod? Tant li toħroġ lu d-dem? Dem? Dak mhuwa xi neħlef dem ta' xi tiġġieġa li l-sir idellek ma' ġismu kollu biex ta' parsi huwa ferut. U minnu li inti tkisser dan il-bajt? Ana la nikdem. Il-kuk kattiv.
لان افتتك اليتينة وانا ديم بالجوخ. حلك عين بزليجة ولا انا رسوة. البيت ايوة. البيت ننزل ركبتية في الارض. والسفرة للا مش ما ينحلوش. دعسة. خذوا البيت. Eddin taraw, l-akkuza ta' swat ma tistax tiġi miċħuda. Ħana rawx se tgħid l-akkużata. Reverendissimu Monsinjur, bil-permess tiegħek nixtieq ngħidlek li jien għandi seba' il-sira oħra. U jekk nippermetti li kull wieħed jiekol tliet bajdiet kuljum. Mill-art, mela mbagħad allura l-sira kollha jibdew jagħmlu l-istess. Għalissa tinħas tensjoni kbira fl-awla e kif il-prosekutura du kema daċida bil-miktub li ġeneralment titqis iktar b'saħħitha. Seni għafaw għax jidher li se nkomplu. L-akkużata saret għanja u tgħix ħajja ħafna ħjar minn ħafna kavalliri nobli ta' Malta. Dan kif? Dan kif sir daqshekk għanja? Jiena mara li naħdem, Sinjur. Uriet l-ispiżerija minn għand ir-raġel tiegħi Hector Vitale, li kien l-ispiżjar ta' Sagra Infermerija tal-Ordni tal-Kavalliri l-Belt Valletta. L-ispiżerija. Reverendissimu Monsinjur. Ħalli jgħad kompli. Sinjur, jien twilidt il-Greċja u 14-il sena iżewweġt ir-raġel tiegħi. U ġabni Malta meta kelli 18-il sena u minn dak iż-żmien dejjem għentu fix-xogħol tiegħu tal-ispiżerija. Għallimni ftit dak li wieħed jeħtieġ li jkun jaf dwar il-ħwawar u kif tħallatom biex tagħmel il-misturi. Illum nagħmel il-misturi fil-kċina tiegħi. Għalhekk isejħuli l-ispiżjara. Reverendissimu Monsinjur. L-Armla Vitale tagħmel negozju ieħor billi tixtri u tbih id-djar. Dak għaliex il-kavalliri żgħażagħ li jiġu hawn Malta u jippretendu li jgħixu bħal prinċipijiet jakkużawni illi qed naqla ħafna flus minn fuqhom meta nbelhom id-djar antiki. Imma dak hu s-suq. Fil-Belt Valletta ma ġbaq aktar spazju fejn wieħed jista' jibni. Sinjura Vitale. Intanta xi xita li jistgħu l-karattru tajjeb tiegħek. Reverendissimu Monsinjur, ixu taħija xebba, Katerina Scappi, minn Siena. Daħluha. Int ġbejja. Xtaf tajdilna dwar din il-mara spiżjata. Jien il-ġara tagħha. Xi 15-il sena ilu xaħat qiegħed bomba mal-bib tad-dar tagħha. U qatel ir-raġel tagħha. Kompli. Jien mort nejna u flimkif taħna l-ispiżerija għan-nisa foqra tal-belt. Huwa minnu dan li qed tgħid kavalli. Iva, Reverendissimu Monsinjur. 15-il sena ilu is-sant uffizzju tal-Inkwiżizzjoni kien eżili għal il-ċertu kummerċjant sqalli impellizzori tal-li dan xerret lajja dwar żewġi u l-kavallier Antonio de Landes fejn akkużhom li dawn ippruvaw jivvalenaw lil Gran Mastru La Cassier. L-Inkwiżitur ta' dak iż-żmien xeħethom il-ħabs imma mbagħad ħelisom ftit ta' żmien wara. Impellizzori qabba ċ-ċinis kriminali biex jagħmlu bomba mad-dar tagħna. U din il-bomba qatlet lil żewġi. Minn dakinhar sirt jien l-ispiżjara tal-ordni. L-ispiżjara għal mitni nagħmel karità.
U diġa ftaħt sptar Żgħir f'numru 144 triq San Nikola. Sptar imsejjaħ la Falanga jew il-Pont. Huwa l-uniku sptar għandi sa f'Malta. U fih insommu n-nisa morta tal-belt. Tikkonferma dan, Kavaljer. Reverendissimu Monsignor, lil Katerina skappi sejħula la spedaliera. Monsignor, jienu l-spizjara ftaħna wkoll fond lill-flus li niġbru mill-kera ta' djar imorru biex jifdu lil Siran Sara li jaqtfu fuq ix-xwieni tal-misilmin. Kavaljer. Din ix-xhud tħollu torbot jekk l-spizjara tindbaġġ il-ħabs jew le. Qed nintebaħ li nisa li huma ċittadini privati qed jagħmlu ħafna iktar mal-fqar mill-Kavalleri ta' Malta. Monsignor, il-Kavalleri ta' Malta għandhom bosta dami u dammiġelli li dawn offrew ruhom biex jgħinu lill-morda u lill-fqar li għandna fl-isptarijiet tagħna. Nara li n-nisa jixirqom aktar rispett mill-li qed jirċievu. Għal daqstant, din il-Qorti Suprema tas-Sagra Inkwiżizzjoni tiddikjara li l-arbla Aj Katerini Vitale, magħrufa bħala l-Ispiżjara, innoċenti. U għalhekk għandha tinħeles minnu fih biex tkompli bil-ħidma tagħha fost il-fqar u fil-karità. Reverendissimu Monsignor, x'ta nagħmlu bl-Isir El-Bahari? Naqsulu l-pina għal tliet ġimgħat. Wara kollox kien hu li laqgħana ma' dawn iż-żewġ nisa ta' qalb tajba. U kif rajna, s-sidjura Aj Katerina Vitale ħarġet liberata minn kull akkuża miġjuba kontriha. Kas tassew interessanti li intemwiċ il-ġid. Dak kollox għallum, jiena Victoria Maria għal Storja Diretta minn ġewwa l-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu, inselmilkom.